ma nsewx u ma ħajinsewk qatt. Inweduk li nibqgħu naħdmu biex inħarsu ismek u nroddulek lura l-imħabba kollha li għaraf tagħtina matul ħajtek. Sena mill-qtil makabru ta' Bernice Cassar. Ir-raba u ħbib tagħha marru fil-post tad-delitt biex ifakru l-memorja tagħha. Ta' żewġ titfal li sfat maqtula kiesa ħbieret f'nofs ta' triq minn żewġa stess permezz ta' tiri ta' arma tan-nar. Sena ilu, Bernice Cassar kienet ripetutament talbet l-għajnuna tal-pulizija iżda rispons kien tard wisq. Bl-entitajiet responsabbli naqsu milli jipproteġuha u bl-istat jerġa' jfalli mara oħra. Tant li dawk preżenti għas-silent gathering li kien organizzat l-erba' filgħodu staqsew x'fadal jiġri biex dawk fil-poter jieħdu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu. Ir-raba' ħbieb poġġew fil-post bukketti ta' fjuri u xemmat b'tifkira l Bernice Cassar filwaqt li twassal messaġġ minn oħta Alessia Cilia Portelli. La tal-poplu kompli tikber hekk kif in-nies bdiet tifhem li din il-mara kienet għamlet dak kollu li s-sistema titlob lill-vittmi ta' vjolenza domestika biex jagħmlu. Bernice ħarbet minn dara, għamlet ir-rapporti, fitxet l-għajnuna ta' professjonisti varji, ħadmet u tkarbet biex tikseb l-indipendenza mistħoqqa u saħħansitra talbet u ngħatat ordni ta' protezzjoni. Oħta qalet li Bernice kellha dritt tirritorna lura d-dar għand il-qraba tagħha iżda s-sistema fallita minkejja li kienet għamlet 5 rapporti. Xi ħadd irid jerfa' r-responsabbiltà. Xi ħadd irid jitlob apoloġija lill-familja tagħna, speċjalment lill-ulieda. Bħalissa fil-qorti hemm mal-2300 każ ta' vjolenza domestika li għadhom pendenti, b'żewġ maġistrati biss li qed jippruvaw laħqu ma' dawn il-każijiet kollha. Oħt Bernice fakret li l-pulizija għandha ċans 14 ġurnata biex tipproċedi quddiem rapport ta' vjolenza domestika. Iżda kellha biss 9 tiem ħajja mill-ewwel rapport li għamlet lill-pulizija u ġurnata waħda biss mit-tieni rapport. Min-naħa tagħhom l-attivisti tal-moviment Graffiti qalu li l-istorja ta' Bernice mhix unika iżda hi l-istorja ta' kull vittma li fitxet l-għajnuna iżda ma sabitiex. Bis-sena wara l-qtil wara rakkomandazzjonijiet ta' inkjesta għadna hawn mhux biss biex niftakru f'Bernice, ma biex insejħu għar-riformi li hemm bżonn isiru hija turija ċara ta' sistema li jekk trid tinbidel mhijiex tinbidel malajr biżżejjed. Ejja niftakru li l-femiċidju mhuwiex reat ta' passjoni, huwa reat kalkulat ta' kontroll u ta' poter. Ma jwettqux persuna waħda biss, iwettqu l-istat f'kull jum li jfalli mid-dover tiegħu. Quddiem il-maġistrat ġew mifsud bħalissa għaddejja l-kompilazzjoni ta' Roderick Cassar ta' 42 sena mill-imqabba li jinsab mixli li wettaq dan il-femiċidju fil-konfront ta' martu Bernice Cassar li kellha 40 sena. Cassar qed jiġi mixli bi 15 l-akkuża.